Kos kem jgħaddi żmienux. Issu l-bieraħ konna tfal meta tlajna fuq dak l-altar. Kullum li qed niċċelebraw l-anniversarju minn dik il-ġurnata li xtieq tismani waqt li ngħidlek dal-kliem. Ersa aktar lejja ħanarak veru ma dek sażuha daqs kemm kont fuq wiċċek hemm il-maturità ta' bniedma illi jgħixet dejjem fl-onestà. Jekk tħares aktar lejja mill-viċin tinduna illi xari qed jibjat. Batejna u gawdejna tnejn flimkien, intajtni kull ma xtaqt, jintajtek kull ma rrid. Fis-sewwa jew fin-newwa nibqgħu dejjem hekk kif darba wedna lil xulxin. U kemm kellna kwiet ġewwa d-dar. Somma l-kwiet ma danx dan wisq. Silenzju malajr inkiseb dejna nisimgħu xi bikja kultant. Ma kienet bikja li nislet tant u tant ferħ. U grazzi ta' tfal li tajtni sbieħ. Bihom int għamiltni tant ferriħ. Nittama illi huma bħalna tnejn isibu l-min iħobbhom fit-tajjeb u fil-ħażin u jikbru u jħalluna tnejn flimkien. Waħidna bħalma minna intu jien u r-roda tkun dar id-dawra tont u int terġa' tibda tfisqin u trabbi tfal xkejknin. Fis-sewwa jew fin-newwa nibqgħu dejjem mawdin hekk kif darba wedna lil xulxin. Insomma nistgħu ngħidu li kellna minn kollox fil-ħajja. Kellna n-niket, kellna l-ferħ, kellna l-ġlied, kellna l-paċi. Fuq kollox kellna l-imħabba. U llum nistgħu bit-tranquillità nieqfu u naħsbu fil-ġejjieni. U meta jelaq li ċ-ċens fuq din l-art jien nerfalik post biex ħdejja tkun għal meta jgħajjatlek is-sinjur noqogħdu ħdejn xulxin naraw id-dinja tdum.